ħadd li fil-coach tagħna Sur Matteus Grasso kif inti? Tajjeb ħafna, ta? Tajjeb, fakkartuni f'xi ħaġa, jiena kont għadni bil-karozza fil-bidu. Tajjeb, issa kienet għal 15-il sena. U għal-bidu kull daqqa żgħira bajda hekk, peress il-karozza kienet sewda. Kont naqbad naqgħan il-polish u nagħmlu dik it-tikka hekk. Ma jidher jekk Bizmiet, tant saret pasta żgħata dejjem iżdied magħha li kont nistgħu noħroġ bil-karozza. Ġek. Ovvja. Rajt il-bumper imbagħad. Ovvja. Tajtu lira ten il-bita. Mela, kif aħna l Tajjeb ħafna, tajjeb ħafna. Llum xtaqt nitkellem naqra sanna, dan ikun żmien qisu li ħafna nies jibdew jaraw it-temp jibda jisbieħ. Taqta dal-jumejn li kellna insomma kien għamal temp mhux ħalli. Mhux vera. Imma speċjalment jaqleb Marzu jibdew jaraw x'se jagħmlu biex issa li kun ġej ir-rebija u s-sajf nibdew nixxejpjaw xi naqra. U l-ewwel ħsieb ikun mela ħanamel dieta. Bin-nail polish. Bin-nail polish tikteb xi ħaġa. Bin-nail polish tal-abdomen. Prosit, idea tajba. Allura l-ewwel ħaġa li teħel marasom hija l-ikel. Jgħidu mela jiena naqbad u nagħmel pereżempju dieta jsejħula. Crash diet. Crash diet. Jew insibuha fuq xi magazine, jew mill-internet. L-internet. Issa tajba tkun hawn dan, illi malli aħna ngħidu isma' irrid nagħmel dieta, anke qisek kif qed tgħidha lilek innifsek, diġà qed tippreparak biex tfalli, f'liema sens. Mela ħafna nies flok ma jgħidu isma' jiena ħanagħmel xi ħaġa biex inġib ġisem, ħanejduha kif inhi pereżempju, jgħidu ħanagħmel xi ħaġa biex innaqqas. Issa moħħna kif irreaġixxi, kwalunkwe ħaġa li jrid inaqqas jew jitlef jew ma jibqax jagħmel ma tattirax. Mela pereżempju biex inġib eżempju li m'għandux x'aqsam xejn ma biex tifhmuni. Jekk li tfal ngħidulhom ilab inqas u studja aktar, dak diġà qisu mill-ewwel ħajdlek ħoj mhux bitniex il-biċċa tax-xogħol. Però jekk tgħidlu isma' aqra dak il-ktieb ħalli tilħaq x'jixtieq jilħaq avukat pereżempju. Li ma taħsbu minn dawk it-tnejn taħdem l-iktar minkejja li qed jagħmel l-istess ħaġa eżatt. Avukat taqlik tal-flus. Immaġina jien. Allura, u aħna moħħna ġifieri mhux differenti minn ta' tfal. Jekk aħna qogħdu ngħidu isma' ħana m'hemmx biex nitlef jew biex inneħħi jew biex ma nagħmilx, dak normalment mhux ħaddum għat-tul ta' żmien. Għax issa minn nifisha issa diġà negattiva, diġà ta' dwejja. Ġifieri qed tgħid lan irid ikun wieħed kwista xi ħaġa. Sabiħ. Tgħid pereżempju ħanilbes il-bikini. Xi ħaġa hekk, xi ħaġa li kollok ma trattajlek. Ma nimmaġinax. Ma nimmaġinax. Issa, jekk aħna mbagħad ngħidu alright, mela għamilna pjanta ikel ħadna parir professjonali, nutritionist, dietitian, eċetera, eċetera. Fine. Issa però jekk ħaneħlu ma' punt wieħed, dak inkunu qisna għaddejjem xi tricycle san. Fuq rota waħda. Issa di tricycle b'rota waħda, ara xi ħsejjes ħad tagħmel minn wara. Naħseb ma timxiex. Ma timxiex daqshekk tajba mhux hekk. Għax iż-żewġ pilastri l-oħra huma il-weight training, mela aħna nużaw ċertu weights illi jista' jkun anke ġisimna stess, jiġifieri mhux bil-fors nerfaw il-weights li immaġinawna xi bodybuilder, imma anke nagħmlu exercises li fih qed nerfaw ġisimna stess. Tipo l-push-ups, tipo l-pull-ups, planks u affarijiet hemm ħafna, prosit. Il-pilastru ieħor huma exercises tal-qalb. Illi daw qed jippumpjawlek il-qalb b'tali mod li inti prova titkellem ma' Daniel pereżempju waqt is-session u tgħidlu ħankellmek wara x'mexxi jnexxieli. Allura jibda jduq l-arloġ li over 135 għax huwa jekk one for all jisplod. Sa 135 jgħidli champion hemm fil-kuruna. Issa, daw l-aħħar tnejn li semmejna żewġ pilastri m'hemmx għalfejn isiru separatament. Mela hawn din-impressjoni ħed taf x'nagħmel nofsija treadmill. U bat nagħmel sija weights pereżempju biex inġib forma, tajjeb. Fil-verità sabu li jekk nagħmluhom it-tnejn flimkien, jiġifieri jekk it-training ikun pjanat b'tali mod, illi intu waqt li qed tagħmel il-weights qed tħaddem ukoll qalbek, dak sabu li apparti ħadd ifranka l-ħin, għax il-livell bħala toqol jekk nista' ngħidu hekk qal, ħaġib iktar riżultati milli kieku tagħmel sija għal mod tal-kelma, però għaddej iktar bil-mod. U naħseb hija kruċjali wkoll li tiddejja. Dejja, meta jkun hemm tul ta' ħajna ma ġessija u nofs il-ġim, jiena personali kikun iġġenni. Dik possibilità waħda Daniel. L-iktar nisimgħu jkunu illi n-nisa speċjalment li qed jisimgħuna jkollhom it-tfal, ikollhom ix-xogħol, ikollhom ħafna ħarba il-kelma. Ħarba l-kelma. Mela inti jew ħatara bħala skariċ illi għandi sija u nofs training, jew sija training u mbagħad traffic u mbagħad hekk u inħasel. Allura forsi ġebdet realistikament sa tajju nofs. Ok? Għax kelma tajtu koll imma u tkun il-ġib. Allura bad ħafna nies jispiċċaw jgħidu mela isma' ħilla dik qed toħod li sa tajju nofs. Nagħmilha darba darbtejn fil-ġimgħa biss. Min-naħa l-oħra sabu illi meta dik tkun iqsar, di natura ħansibu iktar ċans għaliha. U allura
l-equals, il-bottom line huwa, illi jiena ħjar nagħmel nofsija sura ta' nies bis-saħħa 4 darbiet, forsi ta' inqas tlieta fil-ġimgħa, milli darbtej satej u nofs. Mhux biss tar-riżultati li ġib ġismi, imma anke għall-moħħ. U jista' jkun li meta tkun qesar tagħmel iktar l-almu tiegħek biex tagħmel laqwa. Għax tgħid nofsija tgħaddili malaj, mela jew naħlija jew nuża. Jiġifieri dik xi ħaġa dak punt tajjeb ħafna. Ġieli noqgħod ngħid tisma' laqja ta' issa nisforza, tagħmel darba ngħid. Dik il-forza, u inti qisek meta ħadd isforza iktar, wara ħatħossok aħjar. Jiġifieri xi ħaġa oħra xtaqt insemmi llum hija di tippruvawx tkunu komdi waqt it-training. Għax hekk inti komdi dik tgħidu jorajt ħafifa, għajtaw xi ħaġa ħażina. Għajt jew it-trainer qed tkun ġeneruża wisq, jew inkella l-weights li qed nuża jiena maħfif wisq. Għax dik in-nofsija trid bati b'tali mod li ma tkunx komdu biex tara riżultati. Kif hi? Għadni għab ma għattajn. kollox ħafifa. L-Austria ħafifa. Staqt nistaqsik xi ħaġa, case in point. Sfortunatament, palissa jkun hemm ħafna nies bil-mart u x'naf jiena. Ekku. Issa, għalkemm kont tixtieq tmur is-sessions u daw l-affarijiet, kun marik, ma tantx hemm x'tagħmel sewwa. U mhux fer laqas fuq in-nies ta' madwar. Eżatt, għax marradhom. Hemm xi affarijiet li wieħed jista' jagħmel id-dar, forsi xi eżerċizzji, xi tip ta' xi ħaġa U on the same lines. ma tiflax. Tajjeb li tmur tagħmel session. Eżatt, dik oħra. Tajjeb wisq. Mela ara. Tajjeb. Jekk inti għandek problema, mela jekk inti hemm marda, il-ġisem ikun għaddek minn kedda oħra, u jisu ħajt fixkel ħajt isma li jena li ma ħansewwi l-ewwel. Li mill iktar importanti. Qed ngħidu marda, qed ngħidu xi tip tarikh jew. Definitely. Allura inti ġismek isu jkollu jaqsam fit-tnej. Isma' jiena ħaniprova nsewwi naqra dik il-kedda li tani għall-muscles, ma nipprova nsewwi l-muscles u ħaniprova wkoll nsewwi d-rieħ u jaqsam fit-tnej. Allura jdu ma jgħaddilek fit-tnej li huma. Da jkun hemm min jibqa' beqtu sara. Affarijiet li jiġru. Ma kontx naf. Dik importanti. Allura stajtni naqra ħjar, il-kadejt ta' fil-10 ma. Għax diki. Għalli, għalli. Mela, vera tajjeb. Dal-għada ma għawx. Għax jiddependi xi jkollok. Above the neck jgħidulu ġifieri tkun xi ħaġa ta' pereżempju just running nose. ċaġa li mux ġeja mis-sider, per eżempju mux xi sola, xi katarru, tajjeb. Minn above dinek il-fuq tista' tagħmel training forsi tieħu daqsxejn iktar bil-lajma, jekk nista' ngħidu hekk. Imma Jħallik it-training. jekk iħallek it-training. Mużajja, Imma ejja, taħtlon, tajjeb, importanti illi jekk se nagħmlu tagħmel xi mixja. Kważi kważi il-mixi sabu aħjar milli toqgħod mistrieħ biss. Ġifieri li inti ħriġt u ġast ħatta relax illi jekk ċempillek Daniel sajt wiġbu fuq il-mobile, dik ħatejn ħafna. Mela dik importanti ħafna wkoll. Allura nevitaw it-training jekk hija xi ħaġa għandek. Jekk it-temperatura tkun b'xi sefren u birriħ ġejja għal buċ għall-faċċa ta' toqgħod naqra temp ukoll. Naqra. Kalenza dik ukoll, Jiddependi. Xtaqt nerġa' mmur naqra ta' qabel għal punt illi jekk aħna rridu nitrasformaw, jekk irridu nġibu dak il-ġisem. Jekk dawk in-nisa jixtiequ jilbsu pereżempju size 8 flok dak is-size 12 dan is-sajf pereżempju, aħna rridu naraw għalfejn qed nagħmlu għadi għax tajjeb li nfehmuha wkoll. Mela, jekk aħna ħanamlu pjanta ikel biss, dak għandu limit sa fejn jista' jwaslek, għax inti issa qed tajt isma' jiena ħanaqta' ċertu imbarazz, ħalli ma nibqax inżid. Fajn. Issa, l-ikel l-aktar ħajatik huwa ħelt. Jiġifieri l-aktar ħajatik huwa li tħossok tajjeb, illi inti tiffunzjona aħjar, eċetera, eċetera. Però ħajqaf hemmhekk. Inti iktar ma ddum tagħmel pjanta ikel li huwa l-istess mingħajr ma jkun hemm exercise, iktar hemm lok illi teħel meta tisma' jiena nżilt sattali pereżempju weight jew sattali size u nagħmel x'nagħmel avolja qed nikol l-istess, waħilt. It-training ħajjejna biex hemmhekk qatt ma nibqgħu. Fil-ma sens, illi meta inti qed tagħmel ċertu weights pereżempju, tħaddem ġismek kollu, dejjem qed tifforma u dejjem ġismek qed ittieħ challenge battikatek nistgħu ngħidu hekk itqal. U da bħal kollox anka fl-iskola, wara year 1 tilgħu year 2, year 3, year 4, year 5. Jekk tibqa' dejjem year 1, tal-year 1 ħad titgħallem. Meta bil-weights bit-training qed tibqa' tintensifika, mhux inżidu l-ħin, importanti. Flok ma nżidu l-ħin, inżidu l-intensità, inti ħad tibqa' tipprogressa. U meta ngħidu l-intensità, eżempju żid il-weight, jew tagħmel iktar l-almutija. Tajjeb, mela pereżempju kien hemm normali tagħmel 10 push ups, tipprova tagħmel 30. Eżatt, pereżempju kien xi trainer żgħira dejjem jipprova nirreferu għal ħadd tajjeb illi għall-bidu tgħidlek isma' minn 30 sekonda f'dik il-pożizzjoni bil-plank. Biżmien tgħidlek 40 sekonda, tajjeb, xorta hija nofsija. U importanti għalek innifsek li tkun taf, eżempju, li inti taf tagħmel 30 push-up u biex imbagħad iktar iżid. Ġismek ħajurik ta' ġifieri meta inti ħad tipprova tibqa' dej qisu ċertu funzjonijiet. Jabaw, all right?
U dak kif jgħidu nżiduha. Ma xi kultant jidħol il-moħħ ukoll. Il-biża jista' jkun. Għajjejt, jgħaf, wasalt, għamiltom, Dik normalment għax ma nkunux motivati kif suppost. U kif tkellimna xej fil-ġimgħat li għaddew, Daniel. Irdu nkunu motivati b'żewġ affarijiet. Number one, nirrealizzaw, nikdbu fuq biċċa karta x'inhu jdejjaqna. Mela jiena ddejjaqt li pereżempju qegħda nilbes size 14, illi ġej is-sajf ma nistax nilbes qasir għax nistħi illi jkun hemm qed jikkummenta li qed nitqawwa, illi għal mod tal-kelma immur anke nixtri u mhux qed insib x'nilbes, niltaqgħu magħhom dawk. U jekk ikunu miktubin, ħafna aħjar milli ġas taħsibhom. Għax ħsieb jiġu jmur bil-kitba tibqa' xi ħaġa fissa. Dik hija motivazzjoni mod. Il-motivazzjoni l-oħra hija ta' fejn irrid nasal. Mela pereżempju niftakar ċar Kristall Sander jgħidli jiena m'iniex kuntent illi pereżempju nirtira minn xogħli daqs ftit ta' snin oħrajn qed nibqa' inservi lil poplu għandha ħaqhom it-tul ta' żmien. Jiena rrid illi għandi show u rrid niddendel ma' x'imkien, inkun nista' niddendel mhux qisni l-istaġnat hemm imwaħħal, jiena rrid li ma jkollix żaq illi meta jiltaqgħu miegħi jqogħdu jollu wieli. Dik hija. U kulħadd ikollu raġunijiet tiegħu. Kulħadd ikollu tiegħu. Għaliex? Ara, telintlu maġorta. Il-qabda għalek. L-għalek kidru l-għalek għal-bicċek. Jew iktar gravi għaw. Xieġralek Marelli? Marelli kif il-qat, U naħseb dil-pajis klassik iktar, u bejn in-nisa li nutawa ħafna iktar. Isma' ma ġrabek xej, u kemm rajtek inżilt. Minn ġewwa tkun qed titbaqbaq kif naħseb Jew kella is-sumarid dak sa. Miskin ħolo. Tibqax tolob għax qed tikries. Fix-show tagħna li ħanamlu, ħankun qed niddiskutu d-differenza bejn ovvjament mod kompletament differenti, imma bej il-healthy living u le, ġifieri. Ix-xaħam żejjed, qatt huwa tajjeb. Ejwa. Mhux isu għafik xant salim dak Ma pereżempju għandna għaddem l-sfidi nkollu qed inqablu il-healthy living ma dak li mhux Minn ħajkun qed jitkellem dwar mustaċċu. Ġifieri il-motivazzjoni hija kruċjali għax jekk inti mhux motivat m'intix ħatasal, imma kif nitkellmu magħna nfusna, orajt x'ngħidu mela flok ma ħanitlef x'ħan akkwista, normalment il-moħħ ikun ridu aktar, però dak ikun l-starting point. Illi naraw għalfejn qed nagħmlu li qed nagħmlu, x'inhu jdejjaqni, ħaneħles minnu u fejn irrid nasal. Biex nagħmel round up ukoll. L-exercise mhux ġast dik in-nofsija illi ħanamlu. Ġifieri mhux tgħid isma' jien għamilt tan-nofsija ta' kull ċans li għandi ħanoqgħod bil-qiegħda. Jgħid tkun maqsuma biqtuħ ta' laħam, għax l-ewwel tliet tiem normalment hekk jiġri nifnek. Imma darba minn ċov hekk jiġri dal-aħħar. Ma konx nistgħu l-iktar saqajja minn daqshekk ma daqshekk. Imma jekk inti mbagħad taqbad ir-rutina li dejjem bil-qiegħda, dak ħajsir viċċju misħut u ħajspiċċa itelf. Ħala dik di il-beraħet erba' persuna qalet dal-kliem. Sa dak il-ħin kienu xi satejt li tawra nofsinhar kien dak ħadet kafe u pakket snacks. Għajt li nippreferi ma nikolx u ma nagħmilx exercise. X'tajt dwar xi ħaġa bħal din? Mela, literalment isek qbad revolver u sparajt f'saqajk fil-masens. Illi inti jekk mhux qed tagħmel training, alright, mhuwiex ħatibqa' tara progress. Issa hi speċjalment jekk imar daqshekk fil-baxx. Illi ġifieri fis-sens qed ikol ftit wisq għamlet xejn daqshekk ħażin fil-ħajja. Fil-meta immaġina kienet tagħmel 200 kalorija u wara kemm ħadmet iktar kalorija, x'mhux kalorija tajbin. Dik waħda. Imma ġisma kitella l-handbrake den. Jgħidlek isma' jekk inti qed titini 200 kalorija, jenna b'xi mod bihom irrid ngħix. Mela mhux se jħallik titlef xaħam, anzi dak ix-xaħam ħajjar kif ħajjagħmel biex iżommu. Allura bata kiżid ftit. Ħajjieħu dak isu ġiet il-manna mis-sema. Ġejtu aħjar neħduh dak. Aħjar iżommu qed tgħaddini minn ċertu kedet. Allura mbagħad nagħmlu froġa sħiħa. Mela le. Dik hija il-bilanċ eżatt. U dik hija tricycle. Ikel sura ta' nies, exercises li involvu l-weights, exercises li ħadmu l-qalb. Kif hawn Matteus dal-waqt anke biex ninkoraġġukom daqsxejn sewwa nkunu qed norganizzaw sessjoni f'daqqa fejn min jixtieq jiġi. Ovvjament sa jidilna kemm nifilħu, noqogħdu ġo kamra, jew nkabru l-kamra fil-każ. U sabiex anke intom kunu tistgħu tesperjenzaw din nofsija intensiva kif tkun li mixejta barra minnha u wkoll ta' minn ngħidu hija xi ħaġa li ħadbatu imma fl-aħħar mill-aħħar tieħu gost ukoll. Ħanħabrulkom data aktar tard jekk jinteressakom tiġu ibbatulna email mhux se tħallsu assolutament xejn ħadd tiġu ħadd ippruvaw ħaneħdu gost kollha f'daqqa u ħaniffilmjaw u ħanorruwilkom fuq 12 to 3 ukoll. Grazzi Matteus.